Iż-semija ta' Radio Marija jenora zalba nil-għakom għal-program Naturali. Fil-program tal-lum se nitkellmu dwar wiet il-lunzjata. Ħafna jqisu lil-wiet il-lunzjata f'Għawdex bħala waħda mill-isbaħ lokalitajiet f'pajjiżna. F'dan il-wiet jiffunzjona iċ-ċentru għall-edukazzjoni, xjenza u kultura. X'funzjoni għandu dan iċ-ċentru u x'ħidma qiegħed iwettaq f'wiet il-Lunzjata? Sabiex insiru nafu aktar, ċejsin Aloisio intervista lil Kevin Xiberras. Kevin, inti taħdem bħala koordinatur taċ-ċentru għall-edukazzjoni, xjenza u kultura. X'funzjoni għandu dan iċ-ċentru u x'rabta għandu ma' wiet il-Lunzjata? Tajjeb, mela l-għan ta' dan iċ-ċentru, l-idea ħarġet propju mill-għanijiet u mill-iskopijiet ewlenin tal-UNESCO. Naħseb żgur għaw ħafna mill-udjenza li semaw bil-kelma UNESCO imma ħafna drabi forsi konna norbtuha biss ma dak li għandu x'jaqsam mal-wirt kulturali tagħna, partikolarment is-siti storiċi eċetera. Xi tliet snin ilu meta propju inħatar ambaxxatur ġdid tal-UNESCO, Monsignor Vella Gawċi, ġi format uffiċċju apposta li jissejjaħ l-uffiċċju tad-delegat permanenti ta' Malta l-UNESCO illi beda jaħdem biex l-għanijiet tal-UNESCO jitwessaw iktar minn dawk li huma biss tal-wirt kulturali. U propju ġi format tim illi jinforma parti minn ukoll illi ħsibna illi wieħed mill-elementi importanti li anka l-UNESCO tinsisti ħafna fuqu, infatti jifforma parti mill-isem stess UNESCO huwa l-edukazzjoni. Il-UNESCO tinsisti ħafna illi jekk irridu ntellgħu ġenerazzjonijiet futuri illi jkollhom apprezzament u għarfien aħjar ta' dak kollu li għandu x'jaqsam mal-wirt tagħna mhux biss kulturali, manka ambjentali, storiku u soċjali minn ta' kull qasam, irridu nedukaw il-ġenerazzjonijiet żgħar tagħna. U propju wara żmien taħsieb rajna kif niffurmaw ċentru apposta illi jkun iddedikat kollu kemmu biex permezz tal-edukazzjoni inwaslu dawn l-għanijiet tal-UNESCO u propju twielet dan iċ-ċentru f'wiet il-Lunzjata. Bdejna f'wiet il-Lunzjata għaliex l-uffiċċju tad-delegazzjoni permanenti huwa bbażat f'Għawdex u allura ħsibna li nibdew proġett pilota illi jibda minn Għawdex u mbagħad nifirxuh bil-mod il-mod anka ma' Malta. U propju f'dawn l-aħħar sentejn minn dan iċ-ċentru żgħir ħafna fid-daħla ta' wiet il-Lunzjata f'Għawdex, ħdimna mal-iskejjel li jiffurmaw il-kulleġġ ta' Għawdex, anka mal-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex, biex wassanna permezz tal-kurrikulu fl-iskejjel primarji u issa bil-mod il-mod anka f'dawk sekondarji inwaslu l-għanijiet prinċipali tal-UNESCO. F'dak li għandu x'jaqsam sija ma' apprezzament tal-wirt storiku li għandna madwarna, imma użajn anka il-wiet u l-żbuħija naturali ta' dan il-wiet biex bil-mod il-mod nibdew inwaslu anka l-arfien u l-apprezzament ta' dak li huwa ambjentali. U naħseb li dan huwa il-funzjoni prinċipali ta' dan iċ-ċentru illi minn dan il-post inkunu oazi minn fejn iż-żgħar tagħna jistgħu jiksbu dan l-arfien u anka x'ħin imorru lura d-dar ikunu qed iwassluh anka lill-adulti tagħna, lill-ġenituri tagħhom, lill-qraba eċetera. Naħseb illi ħafna huma dawk li jafu fejn hija twiet il-Lunzjata f'Għawdex anka forsi minn studja ftit il-Malti fis-sekondarji jiftakar il-poeżija ta' George Zammit li jsemmu l-wiet, jitilli anka George Pisani. Però għal min forsi ma jafx fejn qiegħed il-wiet u anke jixtieq iżuru. Fejn qiegħed eżatt wiet il-Lunzjata?
Sawa, ħafna drabi anka l-awċin stess jassoċjaw il-wiet il-lunzjata marra ħalta kerċem. Però biex nkunu eżatti, wiet il-lunzjata jinsab bejn il-Belt Victoria u r-raħal ta' kerċem. Infatti anka f'dak li għandu x'jaqsam ma' konfini, il-wiet innifsu huwa dak li jaqsam il-konfini bejn ir-Rabat u r-raħal ta' kerċem. Jiġifieri jekk inti tkun ġej minnaħa tar-Rabat, tibda nies li seksejjer ir-raħal ta' kerċem u eżatt qabel ma tidħol ar-raħal ta' kerċem stess hawn niżla li twaslek għal dan il-wiet. Jew inkella tista' tiġi anka minnaħa tal-oratorju Don Bosco minn Piazza Sant'Augustin l-istess hawn niżla li twaslek għal dan il-wiet. Ovvjament minnaħa l-oħra minnaħa ta' kerċem intu ħireġ minn kerċem il-barra lejn ir-Rabat tara s-senjaletika tat-triq li turik propju din in-niżla li twassal għal-wiet. Il-wiet innifsu mbagħad tidħol għalih minn ġo arkata storika li tmur lura għal żmien il-kavalliri minn hemm minn taħt l-arkata l-quddiem huwa kollu il-wiet tal-Lunzjata u l-qasam tiegħu. Kevin, dan il-wiet ħafna jqisuh illi huwa wieħed mill-isbaħ li għandna fil-Gżejjer Maltin, issa widin għandna ħafna, widin sbieħ għandna ħafna wkoll. Għaliex wiet il-Lunzjata jgawdi din il-fama? Jien naħseb għaw diversi fatturi kollha maġunin maxurxin f'post wieħed. L-ewwel nett bħala wieħed mhuwiex anka meta komparat ma' widin oħra, mhuwiex ta' xi kobor esaġerat li għaw widin li żguruma ikbar minnu, però naħseb fil-daqs tal-wieħed jiġbor fih iżbuħija naturali u ambientali. Jiġbor fih ukoll xi ħaġa ħajja l-agrikoltura illi għada tiġi mħadma fl-li kważi kollha li hawn fil-wiet għandna numru ta' bdiewa, il-parti kbira minnhom part-time però li jiġu kuljum u għalhekk il-wiet innifsu joffri anka spettaklu ta' dawn l-eliqi li huma mħadma mill-bdiewa. Il-wiet innifsu anka mill-fatt li għandu l-ilma ġiri għaddej minnu iħin kollu, allura huwa kważi dejjem aħdar is-sena kollha, allura joffri anka dik iż-żbuħija tal-ħdura naturali. Għandu wkoll l-aspett storiku tiegħu li joffri wkoll affarijiet interessanti għal dan il-wiet, imma naħseb li mbagħad fuq kollox huwa l-element ta' paċi li joffri dan il-wiet kull min jiġi hawn. Sew nisawċin, Maltin, manka ħafna barranin illi jiġu, anka ħafna artisti jiġu blodot taħħom biex ipittru dan il-wiet, jgħidu l-ek għawek jisru kantuniera mill-ġenna, għax għandek ċerta paċi li tħossa mill-ewel ma li taddi mill-arkata u tinżel ġodan il-wiet, illi naħseb li hija xi ħaġa essenzjali u importanti li tiġbed numru ta' nies għal dan il-wiet biex iżuru l dan il-wiet. Ġifieri dik il-poezija li semmejt ta' George Zammit, naħseb ta' fal. Għada tirrifletti, salka nkitbet jidir li ktar minn 60 sena ilu, però għada tirrifletti tajjeb l-atmosfera ta' wiet il-Lunzjata. Eżatt, u anka il-wiet innifsu, per eżempju, għatat għandu ċerta ħajja, per eżempju, għaw komunita żejra ta' nies li tiġi kuljum għal-qoddiesa li għaw fil-kappella żejra li minna ovvjament il-wiet jieħu l-isem, il-kappella dedikata l-Lunzjata, l-annunzazzjoni tal-Anġlu l-Madonna. U ġi tħoss dak l-element ħaj, anka xent isma dik il-ampina żejra d-do u dawn in-nies ġej minn diversi bnadi uħut minnhom iridu jaqsmu fiżikament il-wiet, jinżlu ġol l-wiet u jitilgħu minnaħa l-oħra. Imma joħloq iż-żbuħija u l-aspett uniku ta' dan il-wiet f'Għawdex. Millat ta' natura. Hemm xi elementi ta' fauna u flora annimali u pjanti illi huma biex ngħidu hekk karatteristika tal-wiet? Iva hawn per eżempju ta' min isemmi l-qabru partikolari, l-qabru tip ta' granċ partikolari illi jinsab propju f'dan il-wiet u anka aħna bħala ċentru qegħdin nippruvaw naħdmu ma' qadiet oħra biex nippruvaw kemm jista' jkun nippreservaw u nikkonservaw dawn l-elementi naturali li jeżistu ġo dan il-wiet. Aw anka tipi ta' flora differenti li huma partikolari għal dan il-wiet. Infatti, reċentement
verament permezz ta' Eko Għawdex għamilna studju partikolari biex naraw l-imuma dawn l-elementi ta' flora partikolari u identifikajnjom u ħaniprufaw namlu minn kollox biex dawn ikunu preservati anka l-qoddim u mhux biss manka inwaslu għarfien dwarhom, għarfien ippubblikat u anka għarfien illi wieħed ikun jista' jara meta jżur il-wiet. Jidir li jankaw xie speċi endemiċi, ġifiri nistabu għawnek biss, fostom xie tip ta' bebbux, tip ta' sangisu kukol. Eżatt. Diffiċli biex tarom, vera, xie daw mażar, jinstabu f-partijiet forse mux daqsek accessibli tal-wiet. Pero, edin għawnek, għandhom il-valur tagħhom u naħsbanka fil-proġetti li għandkom, edin taħdmu biex tippreservaw dan il-wirt naturali sabiex ma jinqeriċu xek. Ekku, ekku. Infatti qegħdin naħdmu ma' dinja waħda fuq pubblikazzjoni partikolari illi ħadd titqassam fl-iskejjel kollha primarji ta' Għawdex għal arfin fost it-tfal tagħna dwar dak li jinsab fil-wiet u anke qegħdin naħdmu ma' Eko Għawdex fuq pubblikazzjoni oħra li hija mmirata għal udjenza iktar adulta li ttieħu l-perspettiva kollha tal-wiet iġi sija dik naturali imma dik storika, soċjali, antropoloġika u anke arkeoloġika tal-wiet. U b'dak it-tarif wasalna fit-tmim ta' programm ieħor naturali li x-xandar l-ewwel darba nhar ta' ġimgħa fit-tminja kwarta filgħaxija b'ripetizzjoni t-tlieta fl-erbgħa u nofs ta' filgħodu. Palma nagħmlu dejjem infakarkom ukoll fil-paġna tal-Facebook li jħossieb Jason Aloisio b'isem programm naturali. Sakemm neġa' niltaqa' magħkom jiena Rosalba nistedinkom biex tkomplu segwu Radio Marija u nixtieqkom ukoll is-saħħa.